Qabel l-intervista kont qed tissemmi li kif inbidel il-Partit Nazzjonalista. Dan il-Partit Nazzjonalista li ma tarfux mill-Partit Nazzjonalista li inti tant kabbejt u tant ħdim talih. Tista' tamplifika daqsxejn fuq dan l-argument? Meta tgħid li nbidel il-Partit Nazzjonalista, x'jiġifieri nbidel il-Partit Nazzjonalista? Il-partit ifimni qabel kien jgħajjat li kulħadd, jisma' l-kulħadd, jinqal il-menti ta' kulħadd, iżda tul dal-aħħar bħal matlek tiġa tul dal-aħħar 10 snin, il-partit totalment inbidel għal kollox. Ma sa jisma' minn ħadd u meta jaslu l-aħħar ġranet tal-elezzjoni dejjem jgħidlek għax inqast minn hawnhekk u nqast minn hemmhekk jiena u ma viċinajtkomx u dispeċini ħafna għax inqastkom minn ħaġa u minn oħra. Jiena għalija dan huwa kollu daħ fil-wiċċ. Għaliex kif verament ridu kemm kandidati, kemm deputati nazzjonalisti setgħu liberament jiduru djaw jispjegaw lin-nies eżattament x'kemm qed jiġri f'dan il-pajjiż. Speċjalment jispjegaw fiċ-ċar għal dak kollu li għal issa speċjalment fil-bicċa xogħol ta' żejt, fil-korruzzjoni illi hemm ta' żejt. X'inhi l-opinjoni tiegħek fuq dal-każ? Ma qed ngħidlek għax diskustat għal kollox u bħali hawn eluf oħra ta' Maltin u ex nazzjonalisti li llum il-ġurnata qed nisejħu ex nazzjonalisti għaliex qatt maħlumna, speċjalment minn nies li hemm involuti. Il-Partit Nazzjonalista tiwieġeb għal dan il-każ b'każ ieħor, allegat każ ta' droga, eċċetera. Isma' li dan waħda ngħidlek jiena wkoll fi żmien kelli każin nazzjonalista tal-Mosta. U kemm ngħid ma xtieq nidħol f'ħafna dettalji, per ma ngħid hija waħda biss illi kriminali idea kulħadd għandu xi xhom u nieqaf hemmhekk. U issa nħalli l-poplu biex jifhimni xi rid ngħid. Ibsa din id-dikjerazzjoni? Il-poplu jaf x'ngħid u anke l-kumitat ta' fej kont jiena, il-kumitat tal-Mosta, għax jiena kont kelli l-bar, kont ikun fil-kumitat tal-Mosta, jafu x'qed infissaw x'jiena ngħid jiena. Rapporti saru li vodi kien hemm ċerti nies li wkoll kienu qablu bid-droga fil-każin u ġew rapportati wkoll il-pulizija. Kien hemm ħafna allegi oħra illi laqqas biss ġew rapportati imma għajn fuq hemmhekk u nħallu hemm ma komplux iggabru il-pjaga. Ġieli saru rapporti lill-amministrazzjoni tal-partit? Iva saru u ma nataw ebda każ. Jiġifieri tmorru tirrapportaw għand l-amministrazzjoni tal-partit? Narapporta jiena lill-President tal-partit u ma nataw ebda każ ta' xejn. U l-President tal-partit ma jwassalx l-menti tiegħu Ma jwassalx il-menti tiegħu ma jwassalx l-menti tiegħu lill-Pulizija. Dan liema perjodu tissemmili? Dan perjodu ta' isu 17 sena ilu, 15-17 sena ilu. Għatem ħafna votanti li għadhom ma deċidewx kif ser jivvotaw. Uħut minn dawn il-votanti li għadhom ma deċidewx kif ser jivvotaw, most probably jon kella jistajet il-kas li l-axħar elezzjoni ġenerali votaw li l-Partit Nazzjonalista. X'inhu l-appell tiegħek lil dawn il-votanti? Li hemm xtieq ngħid hija dina fimni, dan tħossu daqsxejn fit-tqila illi minn Nazzjonalista mbagħad tellep għal-Labor, però waħda ngħid aħna l-kol kemm aħna ċittadini Maltin m'għandniex noqogħdu naraw il-passat u għadda. Issa għandna l-futur. Jiena kemm ngħidlek hija waħda biss, jiena kemm ilu hemm Joseph Muscat qabel fejn qatt ma kont indawwar laqas lejn Super One, laqas biss kont ħares lejn Super One jiena, illum il-ġurnata sirt nagħli fuq il-programm ta' Super One. Qed nisma' ż-żewġ meetings u verament għalkemm bħalma tlaqqi b'xorta waħda bqajt nara żewġ programmi, però l-uniku bniedem illi verament impressjonani u nħoss illi verament qiegħed jgħid il-verità huwa Joseph Muscat. Sur Brent qed nifhem li għamilt il-Partit Nazzjonalista jaf li inti m'għadux il-partit favorit tiegħek, naħseb jiena l-elementi tiegħek wassalthom. Provajt tagħmel rapproxma? Ma naħsibx li jafu kollha, għaliex jibqgħu ġejjin, jibqgħu ħabtu, jibqgħu iċemplu biex dan għaliex biex ġara u ħaġa oħra, però jiena naf illi huma jafu għal xiex. Dan jafu x'naqqas jitaw fil-pajjiż u x'kundizzjonijiet għandu l-ħaddiem u barra minn hekk x'faqar jinsab fih il-pajjiż ukoll x'inhija tal-mistħija. Jiena bħalma tlek diġà ikkanvażjajt il-partit għal ħafna snin. Tħalt fid-djar in-nies u Ġesu Marija ma titwemnux l-affarijiet li konna nara fid-djar. Sa hemm min laqqas biss għandu mejda fejn jiekol. Emnuni għalli qed ngħid jiena, għax jiena dort id-djar bib, speċjalment f'dawn in-nies li għodu fil-flattijiet, fl-appartamenti. Li kieku tista' jiena naf li perswas li inti tivvota lil Partit Nazzjonalista. Għaliex ġenwinament dak huwa l-partit li dejjem ħabbejt. X'inhu l-appell li tagħmel lil Partit Nazzjonalista? Sewa qed tgħid illi dak kien il-partit li verament jiena ħabbejt. Iżda b'dispjaċir ngħid u ħanajdina pubblikalment illi dak kien il-partit li ħabbejt għaliex m'għadux dak il-partit illi naf jiena u għalhekk għal din l-elezzjoni li ġejja nixtieq nagħmel appell lill-pubbliku Malti kollu, speċjalment il dawk li huma bħali
illi uħut minnhom ħafna anzi minnhom illi jibżaw jgħidu sejjam mhux se jagħmlu, uħut minnhom qalulu wkoll laqqas biss huma ħerġin jivvotaw u għalhekk fil-fatt jiena student lilek biex jiġi hawnhekk ġodari biex noħroġ dal-appell. Ejja nagħmlu l-kol kemm aħna għaliex fil-fema tiegħi u nispera tkun fema ta' maġġi parti kbira tal-poplu Malti illi Joseph Muscat qed jagħmel dak kollu li jista' u għandi fiduċja assolutament fih jiena illi dak li jistqad, dak li qiegħed jgħid jista' jwettqu. X'jesperak fil-Moviment Laburista? Il-Moviment Laburista m'għadux dak il-Gvern Laburista bħalma kien dari, il-ġurnata sar moviment. Sar partit ta' kulħadd. M'għadux jieħu kalkuli ta' kuluri, ta' ħaġa jew oħra, ta' kuluri jew kellha ieħor, huwa partit ta' kulħadd. U jiena fiduċjuż illi Joseph Muscat se jistma' lil kulħadd l-istess xorta. L-aħħar mistoqsija. X'inhu l-appell li tagħmel lil Lorenz Gonzi? Jiena kien partit tiegħi kemm Lorenz Gonzi u ħafna mid-dirigenti tal-partit wasal il-moment illi jwarbu. Għaliex il-Partit Nazzjonalista mar verament snin lura minn kemm ilha l-amministrazzjoni fidejn din il-klikka.